Il-ħadd it-tajjeb, illum 13 ta' Settembru. Nilqakom għal qudiesa tal-24 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena mid-Dar tal-Providenza li dan ix-xahar qed tfakkar il-55 anniversarju mit-twaqqif tagħha. Jiċċelebra din il-qudiesa l-Arċisqof Charles Scicluna. Jikkonċelebraw Dun Lino Cardona u Dun Trevor Fairclough. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Insellem il-kull min qiegħed isegwina f'din ix-xandira diretta u nirringrazzja ħafna lil PBS u TVM2 u diversi mezzi oħri tax-xandir li qed jagħmlu possibbli dan il-kollegament mid-Dar tal-Providenza. Nirringrazzja wkoll l-Eċċellenza tiegħu, il-President tar-Repubblika, lis-Sinjura Vella, u personalitajiet oħra distinti li onorawna bil-preżenza tagħhom illum, aħna nfakru l-55 anniversarju mill-ftuħ ta' din id-dar. Ġesu llum jgħallimna lezzjoni importanti ħafna li għandna bżonn tassew inħennu għal xulxin. U nibdew din il-qudiesa billi nitolbu maħfra l-Alla u nitolbuh jistabar bina, jieħu paċenzja bina. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana, inti li qiegħed fuq l-emin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li taħlaq u tmexxi kollox u għatina li naqduk b'qalbna kollha biex inġarbu l-qawwa tal-ħnina tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Bin Sirak. Għada pu illa dawn ukoll ta' min jistmerrom u l-bniedem midneb mimli bihom. Min ifittex jitħallas bidejh isib ħlasu minant il-mulej li jifli sewwa dnubitu. Aħfer il-proxmu tiq dnubitu u imbagħad titlob u dnubietek jinħafrulek. Bniedem irawwem għada b'qal ieħor u imbagħad se jfittex fejqan minant il-mulej, min bniedem bħalu m'għandux ħniena u imbagħad se jitlob għal dnubietu, jekk bniedem jibqa' mgħaddab, min se jpattilu għal dnubietu. Ftakar fl-aħħar ta' ħajtek u wieqaf mill-mibeda. Ftakar fit-taħsir u l-mewt u woqgħod għall-kmandamenti. Ftakar fil-kmandamenti u toboċ il-proxmu.
Ftakar fil-patt tal-oli u għala għajnejk għall-offiża. Il-kelma tal-mulej. Nejdu flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, f'qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej u jaħfer dnubietek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu. Jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tiba u l-ħniena. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej, ma joqgħodx jitlewwem magħna u anqas jinkorla l-dejjem. Ma mexix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqhom ħżunietna. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Das kemm huma smewiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma min jibża minnu. Das kemm mbiet il-vant mill-punent, ekku jbiet minna ħtijietna. Flimkien ħanin u twajjeb il-mulej. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, ħadd minna ma jgħix għalih innifsu u ħadd ma jmut għalih innifsu. Jekk ngħixu għall-mulej, jekk immutu għall-mulej. Sew jekk ngħixu mela sew jekk immutu aħna tal-mulej. Kristu għalhekk mietu rxoxta biex ikun sit kemm tal-ħajjin u kemm tal-mejtin. Il-kelma tal-mulej. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Pietru resaq lejn Ġesu qallu: Mulej, xi kemm il-darba irid jonqosni ħija biex jiena naħfirlu. Sa 7 darbiet? Wieġbu Ġesu: Ma ngħidlekx sa 7 darbiet, imma sa 77 darba. Għalhekk is-saltna tas-smewiet nistgħu nxebbħuha ma' wieħed sultan li rrid jagħmel il-kontijiet mal-qaddejja tiegħu. Kif beda jagħmel dan, ħadulu qudiemu wieħed li kellu jagħtih 10,000 talent. Billi ma kellux minn fejn iroddhomlu, is-Sinjur ordna li jinbigħu hu, martu, uliedu u kull ma kellu, ħalli bekk jħallas id-dejn. Imma l-qaddej inxteħet qudiemu jitolbu jgħidlu: Sinjur, stabar ftit bija, kollox inrodlok. Is-Sinjur ġietu ħasra minn dak il-qaddej, batu u ħafirlu dejnu. Mela dak il-qaddej joħroġ u jiltaqa' ma' wieħed minn sħabu li kellu jagħtih mid-dinar. Qabdu minn onqu u beda jafsu. Ħallas dejnek, qallu. Il-qaddej sieħbu nxteħet qudiemu jitolbu bil-ħniena u jgħidlu: Stabar ftit bija u nrodlok kollox. Imma dak ma rridx jaf, mar u xeħtu l-ħabs sa ma jrott kull ma kellu jagħtih. Sħabu l-qaddejja raw il-ġrajja kollha u sewdu qalbhom ħafna. Marru għand is-Sinjur tagħhom u tarfulu kull ma kien ġara. Imbagħad is-Sinjur bata għalih u qallu: Ja qaddej ħażin, meta jien ħfirtlek
dak id-dejn kollu wara li tlabtni bil-ħniena, ma kienx imissek int ukoll tħenna l-sieħbek kif ħennejt jien għalik? U saħan bl-aħrax is-Sinjur għalih u taħ fidejn min jaħqru sa ma jrott kull ma kellu jagħti. Hekk jagħmel lilkom missieri li hu fis-smewwiet jekk taħfru lil xulxin minn qalbkom. Il-kelma tal-mulej. Ġesu jrid jgħallimna lezzjoni importanti ħafna. Pietru jistaqsih jekk hux se jaħfer lil ħutu li joqsuh ħafna drabi, għas 7 darbiet tfisser ħafna drabi. Ġesu jagħtih numru li jfisser dejjem. Il-mulej qed jgħallimna aħfer mhux ħafna drabi, aħfer dejjem. U jagħtina din l-istorja ta' wieħed li meta spiċċa biex jagħmel kontijiet mas-Sinjur. Is-Sinjur sab li kellu jagħti 10,000 talent. Dan in-numru xi jfisser? It-talent iżjed milli muniti kien tip ta' użin 40 kilo jisu talent. Ma immaġina 40 kilo fidda. U inti dan il-kejl, dan il-pis kollu ta' fidda tittamlu għal 10,000 darba. Dak kien id-dejn. Biex tħallasom kien irid taħdem bil-paga ta' dinar, għax dik kienet il-paga tal-jum, munita tal-fidda, kien jgħidu la dinar, taħdem 160 sena biex tħallasom. U jagħti numru ieħor Ġesu għaliex dan ir-raġel kellu xi ħadd ieħor wieħed minn sħabu li kellu jagħtih 300 dinar, jiġifieri anzi 100 dinar, 3 xhur xogħol. Mela hu d-dejn li kellu kien 160 sena xogħol. Sieħbu id-dejn li kellu miegħu ta' 100 dinar kien 3 xhur xogħol. Imur quddiem is-sit jgħidlu Sinjur, stabar bija ħu paċenzja naqra bija. U s-Sinjur tant iħoss għalih li jaħfirlu dejnu kollu. Mhux jgħidlu ħallasni bil-ftit, dejnek maħfur. Għallek jagħmel magħna meta jaħfrinna. Mhux jgħidlek u mbagħad ħallasni bil-ġurnata jew ħallasni fl-aħħar tax-xahar jew bil-ġimgħa, le. Firtlek, mur, jiena ħlistek mill-pis kollu li qed jgħabbi l-qalb tiegħek. Dik il-maħfra ta' Alla. Imma x'qed jitlob minna Alla? Kif għamilt miegħek jien għamel ma' sieħbek. Id-dejn li għandu miegħek huwa ħafna inqas mid-dejn li inti għandek miegħi, li jiena l-ħalliq tiegħek, li ħlistek permezz ta' ibni l-Aziz, li nħobbok. U Ġesu jinsisti fuq għadi. Hemm sentiment sabiħ li hemm bżonn narfuh. Meta sħab dak il-qaddej qatt mhux se jwarbek, int min int u għamilt x'għamilt. Se jaħfirlek dejjem. Itolbu bil-ħniena, ħu paċenzja bija. San Pawl missierna darba minnhom waħda mill-ittri li kiteb jgħid bl-umiltà kollha jiena l-ikbar wieħed ta' fost il-midinbin. U Alla ħenna lija biex fija juri il-paċenzja ta' Ġesu Kristu, is-sabar ta' Ġesu Kristu. Hija l-istess kelma li jużaw il-qaddejja ma' xulxin. Il-qaddejja massitak il-qaddej li kellu dejn kbir, għallu stabar ftit, stabar bija u paċenzja bija. U anke l-qaddej liħor li sieħbu għallu l-istess, għallu paċenzja bija naqra. Is-sit li huwa l-missier ħen u ħafirlu.
U dak li nħafer ħafna meta ral sieħbu fil-bżonn tal-ħniena webbes qalbu. Nitolbu l-Alla llum biex ma nwebbsux qalbna. Aħna qegħdin f'post li huwa monument tal-ħniena. Il-ħarsa ta' Dun Michela Zoppardi fuq l-ewwel residenti ta' din id-dar 55 sena ilu kienet il-ħarsa tal-ħniena. Kienet il-ħarsa ta' bniedem li kien jaf li Alla ħares lejh u ħenna lih. U kellu l-grazzja jħares lejhutu u jħenna lihom. Mhux għax imsieken imma għaliex l-għoża li hawn f'din id-dar hija mod kif aħna nkunu mera tal-għoża li għandu għal kull wieħed waħda minna il-Mulej Alla. F'dan ix-xahar ħafna inizjattivi ta' karità. Bil-qatra l-qatra tintela l-ġarra. Ma naqtgħux qalbna li nagħtu ftit milli għandna, kulħadd kif jista'. Għaliex bekk inkomplu nkunu mera sabiħa ta' kemm iħobbna u jħenna lina il-Mulej. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben, li hu meqjum imweġġa' flimkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar mudija waħda l-mafra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-Mulej u Alla tagħna u aħna l-poplu tiegħu, il-merħla li huwa jmexxi b'qalbna mimlija tama ejjew inresqu it-talb tagħna qudiemu. Nitolbu għall-Knisja Kattolika biex tkompli dejjem tkun ta' eżempju ħaj tal-imħabba hekk kif urielna Ġesu, sħiħa u b'kundizzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbuk Mulej għal dawk li fidejhom hija fdata tmexxija tal-pajjiż. Għamel li huma jgħinu lil min hu impenjat fil-volontarjat sabiex dan iħalli l-frott mixtieq. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għar-residenti tad-Dar tal-Providenza biex ikomplu jsibu f'din id-dar ambjent li jirrispetta id-drittijiet u d-dinjità tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal-benefatturi u l-volontira kollha tad-Dar tal-Providenza matul dawn il-55 sena li flimkien ma' Dun Michel huma wkoll dejjem fehmu l-missjoni tad-dar u għamluha possibbli b'ħafna modi u dedikazzjoni. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. We pray for all the migrants across the world. Let them always find a place to call home, a listening ear to call a friend, and a shoulder to call family. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Nitolbu għal-morda kollha biex il-Mulej jagħti l-faraġġ lilhom, id-den lill-professjonisti li jieħdu ħsiebhom u l-qawwa lill-familjari u l-ħbieb tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Felu il-110 sena mit-twelid tiegħu, nitolbu biex l-ispirtu ta' Dun Michela Zoppardi ikompli jispira lil ħaddiema kollha tad-Dar tal-Providenza ħalli jkomplu jservu bl-istess ruħ u ħeġġa li dejjem wera hu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej.
Nitolbu lil mulej jidaħħal fis-saltna tiegħu tas-sema lil ħutna, rabatna u ħbiebna u b'mod speċjali ħaddiema, volontira u benefatturi tad-dar li marru qabilna bis-sinjali tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Fil-waqt li nsellmu l-Fader Martin Mikallef, id-direttur ta' din id-dar li qed isegwina biex xandira diretta nsellmulu u nitolbu għalih. Nitolbu. Smana nitolbu mulej. Mulej nitolbu tisma' t-talb u għamel li bejnietna ikunu ndejjem il-ferħ u t-tama ta' mħabtek bi Kristu Sidna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħella nina mulej u smat talb tagħna ilqa' bitjieba dawn l-offerti tal-qaddija tiegħek biex l-offerta li għal-ġieħ ta' ismek saritlek minn kull wieħed waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewa xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u l-xox tal-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema. Intellu ninnu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smewit. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unrodulek ħajra xoġbuk tilqana u nquddimek biex naqluk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sekr tiegħek. Ħenna lina l-koll li tolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismu wieħed jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miċċja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Somni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li neħid nubiet ta' dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun il-fejn.
Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li d-don tas-sema li rċivejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ u l-ġisem tagħna. U li f'kull ma nagħmlu imaxxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu sidna. Kif għadt waqt l-omilija f'dan ix-xahar anke illum pereżempju hemm diversi inizjattivi li jitolbu s-solidarjetà tal-poplu tagħna. Jiena imbirek kull min jagħti mill-ftit li għandu biex hekk inkomplu din il-kultura ta' għoża għal xulxin u naħsbu f'ħutna li għandhom bżonnijiet partikolari f'dawn il-momenti. Eċċellenza, nirringrazzjak ħafna tal-preżenza tiegħek, grazzi wkoll Sinjura Vella tal-preżenza tagħkom f'dan il-jum u personalitajiet oħra distinti. Il-preżenza tagħkom hija sinjal mhux biss tal-għoża tal-poplu imma tas-sapport tal-Istat għal tant ġid li jsir minn volontarjat mhux biss mill-Knisja fil-pajjiż tagħna. U nawguralkom ukoll għal kampanja Brisk il-Community Chest Fund. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Mid-dar tal-Providenza is-Siġiewi. Bħalissa fis-7 residenzi tad-dar tal-Providenza jgħixu 115 persuna betajiet li jvarjaw bejn it-8 snin u l-fuq minn 80 sena. L-ispejjeż tad-dar kull sena jlaħqu madwar 5 miljun euro. Min jixtieq jgħin lil din id-dar jista' jżur il-website sabiħlitati.org. Infakrukom li id-dispensa tal-obbligu tal-Quddisa tal-Ħadd għadha fis-seħħ u għalhekk nappellaw lil persuni vulnerabbli biex jibqgħu jsegwu l-Quddisa mid-dar. Grazzi tal-li kontu magħna, il-kumplament tal-Ħadd it-tajjeb.